Il-punti tal-punteġġatura huma aspett importanti ħafna tal-kitba. Uħud minn dawn il-punti huma ovvji u drajna narawhom u niktbuhom. Iżda jista' jagħti l-każ li xi sinjali oħra tal-kitba jkunu inqas komuni. Forsi l-aktar żewġ aspetti bażiċi tal-punteġġatura huma l-ittri kapitali fil-bidu tas-sentenza u l-punt fl-aħħar. Iżda l-ħajja anke hawn tibda tikkomplika ruħha billi l-ittri kapitali ma jintużawx fil-ftuħ tas-sentenzi biss u l-punt fl-aħħar ġieli jintuża wkoll f'nofs sentenza. Araw kif. Xi drabi l-ittri kapitali nużawhom sabiex nimmarkaw titlu jew isem propju bħal fl-Inġinier Azzopardi jew f'San Ġiljan. Il-punt mill-banda l-oħra jista' jurina li għandna kelma mqassra sa nofsa bħal fl-Inġinier Azzopardi. Il-punt mhux l-uniku sinjal tal-punteġġatura li nistgħu nsibu fl-aħħar tas-sentenza. Ġieli nsibu wkoll il-puntini, jiġifieri 3 punti wara xulxin li jindikaw tlissina mhix mitmuma jew lista li tibqa' għaddejja. Xi drabi niġu bżonn is-sinjal tal-mistoqsija, magħruf ukoll bħala l-punt interrogattiv jew is-sinjal esklamattiv. Tal-ewwel jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' mistoqsija, filwaqt li l-punt esklamattiv jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' staġib jew ta' kmand. Il-punteġġatura ma nsibuhiex biss f'rasi jew f'demp is-sentenza, imma anke fin-nofs. Ngħidu aħna l-virgola li tintuża meta jkollna lista jew waqfiet qosra jew fl-indirizzi u d-dati. Iż-żewġ punti jintużaw meta jkollna dialogu sabiex nuru min qed jitkellem, jew fil-bidu tal-lista biex nuru li ġej serbut ta' ismijiet. Meta l-virgola u ż-żewġ puntini jħawdu xi waħda bejniethom imbagħad, jagħtuna l-punt u l-virgola li jimmarkaw pawża u fl-istess nifs juruna li l-argument fl-ewwel nofs tas-sentenza se jissokta fit-tieni nofs. Hemm imbagħad il-punteġġatura bis-snuk u l-linji bħas-sink qasir u l-linja mxengla. Is-sink qasir huwa ħafna aktar komuni u niltaqgħu miegħu fl-artiklu. Ngħidu aħna il-kelb iż-żgħir. F'espressjonijiet li juru kwantità. Ngħidu aħna kemm il-darba jew 11 tifel u tifla. U meta t-taqsira tar-raħal tingħat ma' isem ir-raħal. Ngħidu aħna ħażebbuċ jew ħaddingli. Il-linja mxengla min-naħa l-oħra turina li għandna għażla. Kif spiss jiġri meta nikdbu ittra ġenerika u nindirizzawha lil sinjur jew sinjura. Fl-aħħar nett għandna l-apostrofu, l-aċċent u l-virgoletti singli jew doppji li l-koll donhom imsielet għax iżejnu tarf xi kelma. L-apostrofu jintaraf mill-aċċent għax ikun għan-noklu u fi spazju għalih sabiex jurina li hemm mitra nieqsa. Ngħidu aħna fej biex jurina li hemm inne nieqsa. F'darba oħra biex jurina li hemm a nieqsa. U f'qata'idu biex jurina li hemm għajn moħbija. Mill-banda l-oħra l-aċċent ikun stirat u fuq vokali u jurina fejn qed jitqiegħed l-enfasi fil-pronunzja kif jiġri f'kafè, f'papà u fit-tribù. L-aċċent b'differenza għall-apostrofu qatt ma nsibuh f'kelma b'sillaba waħda. Il-virgoletti doppji isimhom magħhom għax donhom apostrofu doppju u jintużaw l-aktar għal kwotazzjonijiet u jekk ikollna kwotazzjoni fi kwotazzjoni. Faċli, fuq barra nużaw il-virgoletti doppji u fuq ġewwa nużaw virgoletti singli. Araw kif. Il-bieraħ kellimt lil nanna u qalt li ejt li tfal inħobbkom għax l-aħħar li ċempilt ma stajtx naqbadhom. Hemm bosta kombinazzjonijiet oħra ta' punteġġatura u simboli li wħud minnhom huma arkaiċi. Imma nittamaw li f'dawn il-ftit minuti missejna mal-punti l-aktar importanti tal-punteġġatura.
Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.